Merħba ħbieb għal programm ieħor, programm numru 9 f'dana l-att ta' l-Omer 49 ġurnata li ħatwassalna l-festa ta' Pentekoste kif aħna kmandati nagħmlu minn Alla l-Missier stess fil-ktieb ta' Levitikum. Huwa l-istess perjodu fejn Jexua qabel tela s-sema għall-apostli morru jaqpaw ġewwa Ġerusalemm tiċċaqu x'minhem stennew il-weda ta' Alla l-Missier. Kienu qed jagħmlu Ġerusalemm, kienu qed jgħoddu il-50 jum għal meta jasal Pentekoste u iżommuh jum għaddiż. Fil-fatt il-festa ta' Pentekoste hija festa hija jum għaddiż, jum fejn l-ebda xogħol ordinarju ma nagħmlu fih. L-iskrittura li ħanitkellem fuqha illum ħanoħduha mill-ittra mit-tieni ittra ta' Pietru. Pietru hawnhekk qed jikteb lill-kredenti lut messjaniċi, dawk il-lut li kienu jimxu wara l-liġi tal-Alla, immissa apparti li jimxu mal-liġi tal-Alla qegħdin ukoll jemmnu aċċettaw dak ix-xogħol ta' Jexua u allura aċċettaw li Jexua bħala s-Sid u s-Salvatur tagħhom. Ma jfissirx li terqu l-istruzzjonijiet tal-Alla u m'għamluhomx aktar, it-Torah. U hawnhekk Pietru fil-fatt qed jikteb il dawk il-lut messjaniċi imxerda fid-diaspora wara illi ġie mġarraf it-Tempju mir-Rumani u ħafna kellhom jaħarbu minħabba ħajjithom. U f'dina l-ittra Pietru fit-tieni ittra tiegħu kapitlu 1 vers 5 jaqrek ara. Għalhekk mela kunu ħerqana biex issidu mal-fidi il-virtù. Mal-virtù il-erf. Mal-erf ir-rażna. Mar-rażna is-sabar. Mas-sabar it-tjieba. Ma tjieba il-ħbiberija tal-aħwa. Ma l-ħbiberija tal-aħwa l-imħabba. Jekk ikolkom dawn il-kwalitajiet tkatruhom fikom u ma jħallukomx rieda u bla frott fl-għarfien tagħkom ta' Sidna Jexua il-Messija. Ma nafx qed jgħidilna Pietru hawn. Pietru qed jgħidilna jekk aħna inkabru dawn il-kwalitajiet li qed isemmi fl-ittra tiegħu, aħna insiru nafu ħafna aktar minnu Jexua, jiżdied fina il-frott tal-għarfien ta' minnu Sidna Jexua l-Messija. Insiru nafu ħafna iktar lill-Alla. Għaliex Alla dak li hu Alla uħnina imħabba, erf, razan, sabar. Fuq qed titkellem il-liġi tal-Alla it-Torah biex nieħdu ħsieb dawn l-affarijiet. U danu li Pietru qiegħed jgħidilna biex nagħmlu. Mhux qed jgħidilna biss biex nagħmlu hekk għax bil-fors ta' issa x'sirna Kristjani allura issa bil-fors hekk ikolli nagħmel. Le, Pietru qed jgħidilna kunu ħerqana, fitxu li tagħmlu dal-affarijiet, fitxu li dal-affarijiet jikbru ġewwa fikom. Kunu entużjasti għall-kelma tal-Alla, ħallu l-Alla jkellimkom u jmexxikom fil-kelma tiegħu, ħallu l-Alla ikabbar fikom dan il-frott. U meta inti jikbru fik daw il-kwalitajiet, ħassir taf aktar minnu s-Sid u s-Salvatur tiegħek. ħatapprezza aktar minnu Jexua il-Messija u ħatkun titfaħru aktar ta' dak li hu ta' dak li jagħmel għalik. Kollox huwa katina ħolqa mal-oħra waħda mal-oħra. Kunu ħerqana. Fil-fatt issa allura sirna kreatura ġdida. Il-fatt li sirna kreatura ġdida, Pietru qed iħeġġiġna biex ninbidlu bil-ħerqa. Mhux nagħmlu bħalma għamlu pereżempju l-poplu Iżraelit fid-deżert illi bdew igorru ma' Mose qalu aħjar ħallejtna fejn konna ġol Eġittu, aħjar ħallejtna ħammutu hemm, kellna laħam kemm irridu, kellna d-dullieħ x'nieklu. Mhux hekk qed jgħidilna Pietru. Pietru qed jgħidilna araw li tinbidlu, li jkollkom ħeġġa li tixtiequ li tkun ħerqana li issa ma teqpawx dak il-bniedem ħażin li kont qabel u tibda timxi wara Jexua. Jekk inti tażel li timxi wara Jexua, allura inti persuna ġdida. Jekk inti persuna ġdida ma tistax teqpa' tagħmel dak li kont qed tagħmel. Tittamel illum dak li Jexua kien jagħmel. Imma tittamlu bil-ħeġġa. Li tkollok il-ħeġġa fik. Jgħidilna pereżempju illi inżidu mal-fidi tagħna inżidu il-virtù. Fil-fatt ħafna huma dawk
illi speċi tiltaqa' magħhom u titkellem magħhom u talli daw jaqtaw qalbhom għax qishom ma jistgħux jinqatgħu minn mad-dinja kultant jerġgħu jmorru fiha u dan huwa s-sabiħ ta' Alla tagħna illi jekk verament nindmu lest li jaħfrilna u jerġa' joħodna lura. Ejja ma naqtawx qalbna li aħna verament nistgħu ninbidlu. Bil-Malti għandna proverbju li kultant ma tantx naqbel miegħu jien, meta jgħid li min jitwielet tont ma jmutx kwadru. Jekk huwa veru hekk, allura nistgħu ngħidu li Alla huwa giddib, imma aħna nafu li Alla mhuwiex giddib. U jekk qed jgħidilna li nistgħu ninbidlu, allura nistgħu ninbidlu. Aħna kollha twelidna fin-natura ta' dnub. Kollha għandna l-għażla tagħna nagħmlu xi dnub jew le. Qabel konna naslu dejjem iva u nagħmlu dnub, illum qed nimxu wara Jexua. Illum naslu li nagħmlu tajjeb, ma jfissirx li ma tisbaljax. Imma ma jfissirx li għandek għalfejn taqta' qalbek. Iva, Alla għallek inti kreatura ġdida, inti tista' tinbidel. Ejja ma naqtawx qalbna. Inħallu l-Alla jmexxina, l-Alla mhux il-bniedem permezz tal-kelma tiegħu, u meta Alla jmexxina permezz tal-kelma tiegħu żgur li ser ninbidlu. Ħafna minnkom illi ġejjin minn ħajjiet fl-aħħar mill-aħħar bħal tiegħi li konna ngħixu ħajja li konna qed ngħixu, illum nafu li nistgħu ninbidlu. Dawk in-nies li kienu jgħixu il-ħajja tad-dinja u llum qed jgħixu wara Alla huma fratt qed juruna kemm verament nistgħu ninbidlu. Meta nimxu il-mixja bil-fidi tal-Alla, il-fidi tipprogressa qed jgħidilna hawnhekk l-Apostlu Pietru fil-virtù. Jiġifieri l-virtù x'inhu? L-istandard morali tagħnek qabel kien jgħaddi kollox illum għandna standard, għandna livell morali tinbidel l-inġiba tagħna. Fil-fatt qed jgħidilna anke hawnhekk illi tikber l-imħabba bejn l-aħwa pereżempju. Forsi qabel ma konniex nagħtu każ, kulħadd wara ħaj kulħadd tajjeb. Il-perseveranza, tikber fina l-perseveranza kien ħaġa li rridu nkomplu nimxu il-mixja mhux nifqu, mhux naqtaw qalbna imma le, irrid neqpa miexi, anke jekk waqgħet, ejja ħanqum, ejja ħanerġa' nibda miexi fit-triq it-tajba. U meta nagħmlu hekk, anke nafu aħna li nsiru nixbħu ħafna aktar l-Alla stess għalija ħanamlu l-bniedem fuq ġbija tagħna. Allura aħna nafu li aħna magħmulin fuq ġbija tal-Alla. U ejja ma naqtawx qalbna. Ejja nara hija mixja progress li mhux ħaġa li ħassir f'24 siegħa. Tajjeb għax ġie xi ħadd fuqek fitri u qralek kapitlu mill-Bibja ma jfissirx li issa ħadd inbidel u għadha ħadd tkun persuna differenti f'kollox. Hija mixja, naqra. Min l-għada forsi tibda taħseb u tibda tiddeċidi iwaqqaf dik naqta' li ma mmurx hemm ma nagħmilx hekk. Naqra. U anke hawnhekk qed jgħidilna allura tikber fina dik l-imħabba bejn l-aħwa xi ħaġa li Alla fil-fatt jixtieq. Anke nafu aħna minn Salm 133 li jitkellem fuq kemm sabiħa l-għaqda bejn l-aħwa. L-għaqda bejn il-poplu tal-Alla. Kif nibnuha di, irridu nibnuha fuq Jexua li huwa il-blata. Jexua huwa il-blata tal-fidi tagħna u fuqu irridu nibnew. X'jaqadna jekk Jexua huwa bl-Ingliż jgħidu l-cornerstone, dik l-ewwel ġebla li npoġġu u li fuqha jinbena kollox. X'jorbot fl-aħħar mill-aħħar issa dak li huwa mibni il-poplu tal-Alla, x'jorbot il-poplu tal-Alla li huwa mibni fuq Jexua l-imħabba. L-imħabba hija qisha dik l-aħħar ġebla illi nqedu fuq l-aħħar filata biex tidħol u tissikka u għaldaqstant torbot il-ħitan kollha. Mibnijin fuq il-blata li huwa Jexua marbutin flimkien bl-imħabba. Jgħidilna wkoll l-Apostlu Pietru mal-virtu jikber l-erf tal-kelma tagħna. Meta inti issa tażel li tistudja l-kelma tagħna, taqra fuq il-kelma tagħna u mhux toqgħod taħli l-ħin tara affarijiet banali u taqra kotba banali. Meta inti tażel illi tkabbar l-istandard morali tiegħek billi taqra il-kelma tagħna, jikber fik l-erf tal-kelma tagħna u dejjem ir-riżultat huwa li nersqu iktar viċin ta' Alla.
Mal-1000 tiġi r-razna qed jgħidilna l-Apostlu Pietru għaw, ma tibqax tagħmel dak li trid issa tibda titgħallem trażżan lilek innifsek. Bħalma hekk anke fil-programm tal-bieraħ jekk m'iniex seġban li rridu nagħmlu f'kull ħaġa li nagħmlu hija li ngħidu isma' kieku Jaxxua x'kien jagħmel? U kif kien jagħmel Jaxxua minn dak li naraw fil-Bibja rridu nagħmlu aħna. L-Apostlu Pietru jkompli dinna mar-rażna tiġi is-sabar. Meta titgħallem trażżan li kien nifsek ma teqpax issa s-sabbat saqajk u trid kollox issa ta' malajr. Tajjeb, jiena pereżempju wieħed minn dawk li ngħidlu mulejtin il-paċenzja, imma issa rrida tax ħataqbiż li ħanitlifha. Ma Alla mhux hekk, ma Alla l-affarijiet irridu nitgħallmu irrażnu lil nfusna, Alla jaf x'għandna bżonn, nitolbuh mhux problema li nitolbuh dak li għandna bżonn, mhux dak li rridu aħna imma dak li għandna bżonn. U Alla jekk fil-grazzja tiegħu jara li verument għandna bżonna, itijilna. Mhux se jtijilna meta rridu aħna, itijilna pereżempju fil-ħin opportun, meta hu jaf li huwa tajjeb. Dana waħda minnhom pereżempju huwa r-riżultat tal-fejqan mill-Mart. Jistjagħti il-każ li jekk Alla jfejqek issa inti terġa' tmur lura għall-ħajja li kont. Jiena naf minn pereżempju daħal l-isptar għamel bypass ta' 4 vini tajjeb ħareġ mill-isptar ħareġ isu żagħżugħ għalkemm kellu naqra ta' żmien, ħareġ isu żagħżugħ għax issa irranġawlu 4 vini f'qalbu x'għamel? Xorta reġa' beda jpejjeb. Xorta beda xin jiġi biex jiekol jordna xi pizza daqsiex flok joqgħod attent jiekol. U hawnhekk fejn irridu is-sabar. Hawnhekk fejn irridu nistennew. Alla ifejjaqna u mhux ifejjaqna biss itina dak li għandna bżonn fil-ħin opportun tiegħu. U jaf meta huwa l-aħjar ħin li nirċievu dak li huwa qed itina kollox f'ħinu skont il-pjan ta' Alla. U għalhekk għandna bżonn is-sabar. U mas-sabar jgħidilna hawnhekk l-Apostlu Pietru tiġi tjieba, mat-tjieba tiġi l-ħbiberija, mal-ħbiberija tiġi l-imħabba bejn l-aħwa. Vers 8 l-Apostlu jgħidilna hekk ara, jekk ikolkom dawn il-kwalitajiet u tkattruhom fikom, mela inti tittara li tħaddimhom daw, ma jkollkomx, ma jħallukomx rieda u bla frott fl-arfin tagħkom ta' sidna Jaxxua il-Messija. Mela qed naraw li jekk persuna għandha daw il-kwalitajiet fiha, allura hija evidenti illi għandha il-frott tal-erf tal-kelma tal-Alla u minnu verament Jaxxua għalija f'ħajjitha. Meta inti tħaddem daw il-kwalitajiet ifisser illi inti qed tinbena fuq l-ixbieq tal-Alla. Ifisser li inti taf, verament taf minnu s-Sit u s-Salvatur tiegħek Jaxxua. Illa għax toġbu qed tipprova tagħmel dak kollu li inti tista' sabiex timxi il-mixja li qed jgħidlek biex timxi sabiex toġbu. Għal min m'għandux dawn il-kwalitajiet allura ifisser illi qatt għandu għajnejh magħluqa u ma jistax jara lill-Alla ġewwa fih. M'għadu ma jafx minnu Jaxxua il-Messija. Jekk inti pereżempju kredent li temmen ma taqbiżlek u tissupperfja u tirrabja u ħadd ma jista' jkellmek u dejjem tiegħek tajjeb u li tajt biss u ħafna minn dal-affarijiet, jiddispjaċini ngħidlek ħabib tiegħi, inti sempliċement temmen li hemm Alla. Imma m'intix temmen f'Alla. Illa jekk verament temmen f'Alla, tieħu ħsieb li trażżanilek innifsek timxi bis-sabar u jikbru daw il-virtujiet fik. Pietru qed jgħid meta nimxu fl-ispirtu, f'dan l-4 tifrus li qrajna qed jgħid isma' meta nimxu fl-ispirtu jikber ġo fina l-frott. Nerġa' ngħid din mhix xi ħaġa li ssir mill-lum għal għada, hija mixja ġurnata wara ġurnata. Dan il-frott jikber fina biss fil-fatt meta nċedu kollox il-Alla. Jekk aħna ma nista' nċedu kollox il-Alla, ma nistennux li jikbru fina daw id-doni li Pietru qiegħed jitkellem fuqhom. Huwa dmir tagħna
li naraw li nħadmu daw id-doni li qed jitkellem fuqhom Pietru. Dana qisek urdu naraw li nħadmuhom kollha, ma tistax tħalli wieħed barra. Dana qisek bidwi. Jgħidu għandek bidwi inti li jrid ikabbar ix-xitel tiegħu, tikabbar il-frott tiegħu, il-prodott tiegħu, allura x'jagħmel? Dana il-prodott jattih b'xi ħaġa ħabba x-xemx, jattih b'inċirata kbira ħabba x-xemx biex ma taħraqlux, imma fl-istess ħin meta tiġi x-xita, peress li hemm issa l-inċirata fuqhom, jew ngħidu ġo greenhouse. Ikabbarhom ġo greenhouse biex ix-xemx ma taħkimhomx, imma aqqas ilma m'għandhom, ma tistax taħkimhom ix-xemx aqqas ħadd inżel fuqhom ix-xita. Allura rridu naħdu ħsieb li id-doni tagħna inħadmuhom kollha. L-istess, pereżempju, ma jistax bidwi ħalli il-pjanti tiegħu u l-prodott tiegħu fix-xemx mingħajr ma jagħti nutriment lill-art. Il-għalix kollox jinxiflu u kollox imutlu. Ma jistax, pereżempju, jitfa' nutriment fil-ħamrija u ma jsaqqix. X'jiswa li tfajt il-nutriment fil-ħamrija u tiġi saqqija? Kollox ħajmutlek. Mela rridu naraw, qed naraw li kollox f'daqqa irid jaħdem għall-glorja ta' Missier. Irid ikollna il-virtu, is-sabar, ir-rażan, il-paċenzja, l-imħabba mhux biss lejn tal-familja tagħna ma l-imħabba bejn l-aħwa f'Jaxua il-Messija. L-istess bħal dal-bidwi, hekk irridu nieħdu ħsieb illi nħadmu daw il-kwalitajiet, daw id-doni li Pietru qiegħed jitkellem fuqhom. Meta nagħmlu hekk, Pietru qed jgħidilna illi verament ġo fina ikonna l-frott tal-arfa ta' minu Sidna Jaxua l-Messija. Dak il-ħsieb hija nagħlqu b'talba qasira, Missier Qaddis Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers. Mulej niġu quddiem it-tron tiegħek u nitolbok Missier Qaddis sabiex tenni Missier Qaddis nkabbar fidi fija, fidi ta' kwalitajiet Missier li twassalni għal maturità spiritwali. Kabbar fija mulej dawk il-kwalitajiet li l-Apostlu Pietru qiegħed jitkellem fuqhom sabiex verament naraf inti min int, sabiex verament Missier Qaddis inkun naf jien min jiena fik u inti min inti għalija. Kabbar fija daw il-kwalitajiet Missier Qaddis sabiex ġo fija ikolli lil Jaxua Sidu Salvatur tiegħi. Sabiex verament inkunu dawl għal din l-art bħalma l-istess Sidna Jaxua qabbadna inkunu. Allimni Missier Qaddis nissottometti għall-kelma tiegħek sabiex nipproduċi frott bl-abbundanza għalik. Ma nistax nipproduċi frott mulejjek ma nix ħanimxi mal-kelma tiegħek. Kabbar fija l-kelma tiegħek Missier Qaddis. Kabbar fija daw il-kwalitajiet kollha l-Apostlu Pietru qiegħed isemmi f'din l-ittra mulej, ħalli jiena ikolli fija nipproduċi Missier Qaddis għall-glorja tiegħek frott bl-abbundanza. Sabiex tkun glorifikat int Missier Qaddis bħalma qalilna anke Jaxua fuq wieħed mill-Vanġeli mulej li meta id-dinja in-nies jaraw fina dak id-dawl li aħna suppost nimxu fih, id-dinja tagħti glorja lilek mulej, kollox għall-glorja tiegħek. Iżra ġewwa fija mulej ix-xogħol ta' grazzja tiegħek, ix-xogħol grazzjuż tiegħek sabiex naraf nikber fik mulej. Għenni ħalli nċedi kollox lilek. Għenni mulej ħalli dak kollu li għandi impoġġih f'riġlejk mulej għall-glorja tiegħek, inti li żżomm lil ruħi u tagħti n-nutriment lil ħajti. Mulej fisem ibnek Jaxua il-Messija, is-Sidu Salvatur tiegħi irressaqlek din it-talba quddiem it-tron fis-smawiet. Għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom beħsieb ieħor għada fil-għodu ħbib tiegħi fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.